5 xhur ta' taħriġ għar-reklut il-ġodda qabel ma jissieħbu formalment fil-Forzi Armati ta' Malta. Żmien li kif qal il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati Clinton O'Neill jibdel il-persuna minn brieden pajżan għal soldat. Il-taħriġ huwa bbażat fuq is-saħħa fiżika, l-użu tal-armi, drill ċerimonjali, għarfien militari, l-ewwel għajnuna, qari tal-mapep, użu tar-radju u taħriġ dwar l-imġiba tas-soldat f'ċirkustanzi differenti li x-xogħol jista' jlaqqgħu miegħu. Ir-reklutaġġ li beda dan ix-xahar jinkludi 84 żagħżugħ u żagħżugħa fosthom 9 nisa. Jiena dħalt tal-armata għax huwa xogħol li ovvjament tkun qed tagħti servizz il-pajjiż tiegħek li hija l-iktar ħaġa sabiħa li tik sodisfazzjoni. Fl-istess ħin huwa xogħol li jġibek ħafna dixxiplinat miegħek innifsek u jgħinek kemm mentalment u fiżikament. Bħalissa qegħdin fir-reklutaġġ għaddejjin, qegħdin tiddeħlin għat-tielet ġimgħa. Naqa challenging, pero għandha tkun esperjenza u rewarding, nemmen li fl-aħħar għandha tkun rewarding. Jien toġobna ħafna l-infanterija. Il-kadet Christian Grek qed jassisti fit-taħriġ u stqar li l-bidu dejjem ikun ta' sfida. Iżda ikun żmien ta' importanza kbira fil-karriera tagħhom kif ukoll malli jibdew jaħdmu fuq lan tax-xogħol. Bħalissa dejjin qed jagħmlu xi weapons training, kunu tiżarmaw l-armi tagħna u kif ukoll jitalmu fuq xi parts tagħhom, kunu għaddejjin bħalissa mid-drill ukoll, jitalmu l-movimenti li għandna aħna fid-drill u kif ukoll ikunu għaddejjin minn ċertu attivitajiet fiżiki li huma naqa' demanding. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri segwa mill-qrib it-taħriġ li qed jingħataw ir-rekluti u li qal ser jagħmilhom irġiel u nisa lesti biex ikunu ta' servizz għall-poplu Malti. Stqar li huwa sodisfatt li jżid persuni qegħdin jażlu din il-karriera anke għaliex illum qegħdin igawdu mill-aqwa ftehim kollettiv li qatt kellhom is-soldati b'titjib fil-kundizzjonijiet u fid-drittijiet tagħhom. Il-Ministru Camilleri tenna li l-Gvern ser jibqa' spalla ma' spalla magħhom biex ikollhom l-għodda biex jaħdmu, l-ispazju biex ikomplu jitħarġu u l-aqwa kundizzjonijiet għalihom u għal familthom.